Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista għandu l-ħila u l-kapaċità biex imexxi l-ekonomija ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li fuq dan l-istess qasam il-Partit Nazzjonalista huwa tried and tested. U qal dan waqt intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu hekk kif ġie mistoqsi dwar il-viżjoni li għandu l-istess partit fuq dan il-qasam. Bħalma jagħmel kull darba li jiġi affaċċjat din il-mistoqsija, Bernard Grech irrefera għall-aħħar manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista u s-suppost setturi ekonomiċi ġodda li fil-verità diġà jeżistu f'pajjiżna. Dan minbarra li dan l-istess manifest ġie kritikat mill-medja indipendenti għall-iżbalji li kellu, il-mod vag li bih ġie ppreżentat u anke nuqqas ta' costings li kellu tant li l-poplu baqa' mingħajrhom anke sa wara li beda jivvota. Iżda qal Bernard Grech il-Partit Nazzjonalista għandu kapaċità f'dan il-qasam, dan anke għaliex skontu fuq l-ekonomija l-istess partit wera l-ħiliet tiegħu. Għaliex għandna l-ħila u l-kapaċità u għaliex we are tried and tested. Din id-dikjerazzjoni minn Grech tikkuntrasta sew mal-istorja reċenti tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-qasam ekonomiku dan hekk kif l-aħħar Gvern Nazzjonalista taħt Lorenz Gonzi tefal lil dan il-pajjiż fi proċedura ta' deficit eċċessiv fi sfond ta' ekonomija staġnata. Madankollu konvenjentament il-Kap Nazzjonalista naqas milli jsemmi dan fil-waqt li naqas milli jsemmi wkoll l-għajnuniet kbar li Gvern Laburista njetta fl-ekonomija ta' pajjiżna biex din tiġi salvagwardjata quddiem sfidi kbar bħal pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna. Dan kollu Bernard Grech ma ħassx li kellu jgħidu. Biss li kellu joqgħod jipponta d-diskors tiegħu lejn dawk li nesew x'kienet il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Llum min isaqsi imma x'in il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista ngħidilkom mela nsejtu x'konna ngħidulkom qabel l-elezzjoni ħanfakkarkom.